Il-deputati nazjonalisti David Aġus u Robert Arrigo inħatru viċi kapijiet tal-Partit Nazjonalista. David Aġus inħatar viċi kap għall-affarijiet tal-Parlament, fil-waqt li Robert Arrigo inħatar viċi kap għall-affarijiet tal-Partit. Bekk ħadu l-karigi ta' Mario De Marco u Beppe Fenek Adami rispettivament. Fl-elezzjoni tas-sibt, ivvutaw 10,785 tesserat, dan mit 18,000 li kienu eleġibli li jixtru l-vot tagħhom f'dawn l-elezzjonijiet li fihom terz tat-tesserati ma ġabrux il-vot tagħhom. Aġus kiseb 54% tal-voti mixħuta biex jegħleb lid-Deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo. Robert Arrigo kiseb 85% tal-voti u jegħleb lid-Deputat Nazzjonalista Toni Bezzina. Tul il-kampanja tiegħu għall-kariga ta' viċi kap, il-Deputat Nazzjonalista Robert Arrigo propona fost oħrajn li jiftaħ id-dar ċentrali għall-quddies nhar ta' Sibt u Ħadd u għall-yoga u l-line dancing għaż-żgħażagħ li se jivvotaw għall-ewwel darba fl-elezzjoni ġenerali li jmiss wara li jagħtihom it-tessera b'xejn sakemm jagħlqu 18-il sena. Huwa qal ukoll li se jaħdem biex jirbaħ il-Gvern imqar b'banketta bħal ma għamel fl-2008 basta jidħlu fil-Gvern. Intant, b'reazzjoni għar-riżultat, il-Deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo għalli mir-riżultat se jara x'inhi rrieda talla għalih li jaħdem fija.